Il-ħadd it-tajjeb. Illum 10 ta' Settembru, 23 ħadd ta' matul is-sena, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' Marija Reġina il-Marsa. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Cicluna flimkien mal-amministratur tal-parroċċa Dun Anthony Fitzpatrick.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Saċerdot kanonku Dunentni Paul Fitzpatrick b'xewqat ta' ġid ta' dejjem fil-mulej. Jina naf bil-ħajja tajba u eżemplari tiegħek u bil-għaqal u l-ħeġġa li inti urejt fil-ministeru tiegħek, fil-ħidma pastorali li wettaqt fil-parroċċa ta' San Gejtanu fil-Ħamrun, bħala viċi arċipriet fil-parroċċa ta' Borbla u bħala viċi kappillan fil-parroċċa ta' San Giuseppe Ħaddiem f'Birkirkara. U dan l-aħħar żmien il-ħidma pastorali wettaqt fil-parroċċa ta' Swatar, bħala direttur spiritwali fil-kulleġġ San Ignazju f'Ħalqormi u fl-iskola ta' St. Joseph fil-Blat tal-Bajda u bħala ċeplin tal-kulleġġ Stella Maris fil-Gżira u s-servizz pastorali illi qiegħed itwettaq ma' residenti tal-Caritas fil-Prison Inmates Program f'Baħar iċ-Ċaq, kif ukoll illi għandi xhieda ta' min joqgħod fuqhom dwar il-kwalitajiet sbieħ tiegħek. Nixtieq nurik kemm nafdak u nistmak. Perezz li l-Provinċja Maltija tal-Ordni Franġiskan tal-Aħwa Minuri Kabuċċini għaddiet il-parroċċa ta' Sitna Marija Reġina fil-Marsa lill-Arċidjoċesi ta' Malta u għalhekk ir-Reverendu Kappillan Publius Mer Kabuċċin temm il-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' din il-parroċċa, jiena nixtieq li din il-parroċċa u l-Knisja dedikata lill-Alla taħt it-titlu ta' Santa Marija Reġina fil-Marsa ikollha amministratur parrokjali u rettur tajjeb. Għalhekk jiena naħtar lilek, kanonku Dunentni Paul Fitzpatrick, amministratur parrokjali u rettur tal-imsemmija parroċċa ta' Sitna Marija Reġina fil-Marsa u nafda lilek l-istess setat, fakultajiet u dmirijiet kollha li skont il-liġi kanonika jmorru mal-uffiċċju u l-Ministeru ta' Kappillan, sekemm il-ħtiġijiet ta' djoċeżi jitolbu illi jiena jew is-suċċessuri tiegħi insejħulek biex taqdi d-dmirijiet saċerdotali tiegħek bħala kollaboratur tagħna f'xi post jew qasam ieħor ta' djoċeżi. Bħala xhieda u prova ta' dan kollu, jiena ordnajt lil hawn taħt imsemmi kanċillier tal-Kurja biex iħejji u jirreġistra dan id-degriet u li jġib il-firma u s-siġil tiegħi. Moti mill-Kurja Arċiveskovili ta' Malta l-Furjana illum 17 ta' Awwissu 2023. Jiena Reverendu Dunentni Paul Fitzpatrick, amministratur parrokjali ta' din il-Knisja Parrokjali ta' Marija Reġina l-Marsa, inwiet u naħlef li nkun fidil u ubidjenti lejn l-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu, li nħares il-liġijiet tal-Knisja u d-direttivi li l-awtoritajiet ekklesjastiċi joħorġu minn żmien għal żmien, li naqdi bil-fedeltà kollha d-dmirijiet tiegħi taraj tal-poplu ta' Alla li ġie avdat lili. Inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra l-misteri qaddisa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib aktar il-qudiem l-għaqda tal-imħabba fir-rabta tas-slim f'din il-komunità parrokjali avdata lili. U li bir-reqqa kollha u bil-għaqal nieħu ħsieb il-wirt spiritwali, kulturali, artistiku u patrimonjali li din il-familja parrokjali rċeviet minn missirijietha. Inwiet ukoll li nagħmel dejjem ir-rieda tal-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu meta l-ħtiġijiet tad-djoċesi jitolbu li għandi naqdi dmirijiet saċerdotali tiegħi f'postijiet jew foqsma oħra tad-djoċesi. Hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelju mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu.
Għandi l-pjaċir nippreżentalkom lir-raj il-ġdid tagħkom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa miltna wlied adottivi tiegħek, ħares bit-tjieba lejn l-ulied eżistijek, biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid il-mulej. Lilek u bniedem għedlek assis ta' dar Iżrael. Meta tisma' minn fommi xi kelma, għandek twiddibhom f'ismi. Jekk jiena ngħid lill-midneb, inti itmut żgur, u inti ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqatu, u il-midneb imut fi ħżunitu, imma demmu infittxu minn idejk. Imma jekk inti twiddeb il-midneb dwar triqatu biex jerġa' lura milna u ma jerġax, ħajmut fid-dnubu, imma inti tkun salvajt ħajtek. Il-kelma tal-mulej. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom, ngħidu flimkien. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Leħen il-mulej. Ejjew inqumuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u l-naċ tiegħu. Ngħidu flimkien. Leħen il-mulej, la twebs. Mux li kontu illum tisimaw leħnu, la twebsux qalbkom fħal merba, għal dakinhar f'massa fid-deżert. Meta ġarbuni u tantawni mis-sirijietkom għal kemm raw dak li jiena għamilt. Ngħidu flimkien, isimaw leħen il-mulej u la Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulteru, la toqtolx,
la tisraqx, la tkun xrajb u kull preċett ieħor u li ma hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx deni lill-proxmu, mela l-imħabba il-milja tal-liġi. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla. ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk huk jaqaf xi dnub mur sibu waħdu u widbu. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax erġa' mur u hu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur għid lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan jew pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewiet jagħtihom. Għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej Ġesu dan il-ħadd ta' matul is-sena qiegħed jistedinna biex nieħdu ħsieb xulxin. U jagħtina l-eżempju ta' meta wieħed minna jiżbalja u l-atteġġjament tagħna x'għandu jkun. U jagħtina suġġeriment li nimxu bil-kalma u bil-mod. Jgħidilna
mur sibu waħdu u widbu. Jekk imbagħad ma jismax, ħu żewġ taħwa miegħek. U jekk ma jismax, mur għand il-ġemgħa, għand il-Knisja. Huwa mod ta' atteġġjament ta' korrezzjoni li nikkorreġu l-xulxin li huwa markat mill-imħabba. Ngħid ukoll bir-rispett tal-libertà ta' dak li jkun. Ġesu ma jitkellimx fuq it-tgħayyir jew fuq il-kalunja jew li nweġġew lil xulxin. Widbu bil-kliem, bil-kwiet. It-tieni stadju huwa ħu miegħek xi aħwa. Imbagħad irreferi għall-Knisja. U fl-aħħar meta jgħid qisu bħala wieħed mill-pagani u l-pubblikani qed jgħid m'hemmx tagħmel ir-rispett tal-għażla tiegħu. Imma ma jfissirx li daqshekk il-ħażin isir tajjeb. Ġesu qed jallimna nieħdu ħsieb xulxin billi ngħinu l-xulxin nagħmlu għażliet tajba. Kultant tiġina tentazzjoni anke fil-familja, nikkorreġu lil xulxin bir-rabja. Nikkorreġu lil xulxin kultant ma ngħidx bid-daqqiet ta' ħarta, imma tifhmuni, naqra aggressività u nifhmu wkoll mill-esperjenza li ma tasal imkien. Inti biex il-ħuk tgħin u l-oħtok tgħinha tbiddel fehma żbaljata, irid ikollok ħafna paċenzja u anke ħafna umiltà. Għax ħadd mhu perfett, jiena ma ngħidlekx kelma li forsi inti mhux se toġbok, se toqorsok fil-laħam il-ħaj. Mhux se ngħidilek b'arroganza jew b'kattiverja għaliex għax jiena dajjef u midneb bħalek. Jekk nibdew minn dik il-persważjoni, il-korrezzjoni ta' bejnietna ikollha togħom aħjar. Semmin jgħidlek u inti dal-inkwiet xi tridu mhux aħjar tagħlaq għajnejk u tagħlaq ħalqek ukoll. Ġesu ma jgħidilniex hekk. Ġesu jgħidilna fejn qed tara xi ħaġa li mhix tajba tkellem, imma mod u mod kif titkellem. Il-korrezzjoni bit-tgħayyir ma twassal għal imkien, mhix espressjoni ta' mħabba. Ġesu qed jallimna li anke meta aħna ngħidu dil ħaġa mhux sewwa, hemm mod u mod kif tgħidha. Imma jgħidilna fejn hemm il-ħażin, ma nistgħux ngħidulu tajjeb. U din hija fil-familja, fuq ix-xogħol, fis-soċjetà, f'kull oqsma. Imma qed jitkellem ukoll fil-Knisja għax id-diskors tiegħu hija għalina il-komunità li nemmnu. Hemm xi affarijiet nirranġawhom bir-rispett, bil-kwiet, imma mhux nagħlqu għajnejna. It-tieni punt li qed ifakkarna Ġesu huwa l-qawwa tat-talb tal-komunità. U jgħidilna jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri u fis-smawiet jagħtihilhom. Ejjew l-ewwel nett nitolbu l-grazzja li nitolbu tassew flimkien li aħna nkunu ruħ waħda u qalb waħda. Mhux kulħadd bil-fors jara l-affarijiet fl-istess mod, imma ejjew inħarsu lejn Ġesu, lejn Ommu Marija li ġabitu fid-dinja, Marija Reġina, u nitolbuha li tgħinna li t-talb tagħna tkun talba ħerqana flimkien. U l-mulej jismagħha dik it-talba. Kultant tgħid imma aħna tlabna imma għal xejn skont xi tlabna, jew kif tlabna, jew bliema interess tlabna. Ma ninsewx l-aħwa li meta Ġesu għallimna nitolbu għallimna wkoll ngħidulu ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U għalinna wkoll
li fejn 2 jew 3 jkunu miġbura f'ismu bħalma qegħdin illum aħna f'isem Ġesu, hemm ikun Ġesu f'nofsna. Aħna rridu nemnuha din il-ħaġa l-aħwa li meta l-komunità tiltaqa' f'isem Ġesu, mhux bil-fors fil-Knisja, imma hawnhekk huwa post speċjali fejn aħna niltaqgħu niġu biex niltaqgħu f'isem Ġesu. Hawnhekk hawn Ġesu f'nofsna. Smajnieh ikellimna fil-kelma tiegħu, dalwaqt ikun fostna fl-Ewkaristija. Imma preżenza sabiħa oħra ta' Ġesu f'nofsna hija saċerdot magħżul minkejja d-difetti tiegħu u konsagrat biex ikun il-preżenza ta' Ġesu fostna. Aziz Father Anthony, jiena nawguralek li f'nofs din il-komunità Marija Reġina l-Marsa inti tkun il-preżenza sabiħa ta' Ġesu. Meta jkollok bżonn tgħidilna kelma jgħidilna imma jgħidilna bl-imħabba. Għax aħna hekk se nagħmlu wkoll. Għax il-kelma li tagħna Ġesu tot għal kull wieħed waħda minna. Imma wkoll nitolbu li fl-esperjenza li nkunu fl-imkien ikonna l-esperjenza tal-preżenza ta' Ġesu, ta' Ġesu. Inħarsu lejn Ġesu l-aħwa u ma nitfixklu qatt. Aħna nitolbu wkoll għas-saċerdoti tagħna biex il-mulej iżenninna b'saċerdoti qaddisin, umli, ubidjenti, irżina. Jiena l-ħu l-opportunità wkoll biex nirringrazzja lill-aħwa Franġiskani Kapuċċini ta' snin twal tas-servizz li taw din il-komunità. Jalla ix-xogħol kollu li għamlu l-aħwa Franġiskani Kapuċċini f'din il-komunità li raw it-twelid tagħha u rawha tim matura jibqa' jkollu frott fil-mulej Ġesu. U jiena nafda lil Father Anthony, nafda lilkom eżis Marsin ta' din il-parroċċa fl-interċessjoni qawwija ta' Marija Reġina. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini tal. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnu. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna fl-imkien b'din il-fidi li l-mulej jisma' it-talb tagħna kif qalilna Ġesu. L-ewwel qed nitolbu għall-Qdusija tiegħu l-Papa Franġisku biex il-mulej jibirku jħarsu jagħtih erf, saħħa u ħafna paċenzja. Nitolbu għalina s-saċerdoti, dioċeżani u reliġjużi biex il-mulej jidewwaqna bil-faraġġ tiegħu jagħtina sens ta' għaqal, prudenza u mħabba l-merħla. Nitolbu għal Father Anthony u jibda il-ministeru tiegħu bħala raj ta' din il-parroċċa biex il-mulej jħarsu bl-interċessjoni ta' Marija Reġina jagħmlu raj skont il-qalb ta' Alla.
Nitolbu għal ħutna fil-Marokk li ntlaqtu b'dan it-terremot tan terribli biex il-ewnet ikollhom il-faraġ is-sosten anke tas-solidarjetà ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex jieqfu l-gwerer, jieqaf il-ġlied, jieqaf kull tip ta' sfruttament, kull tip ta' violenza. Nitolbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jatina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
nitolbu. Mulej inti titma lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel billi bis-saħħa ta' doni kbar motjalilna minn ibnek il-għażiż aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum minn din il-Knisja dedikata lil Marija Reġina fil-Marsa. Din il-Knisja mbniet wara l-aħħar gwerra mill-Patrijiet Kapuċċini tal-Marsa għan-nies li kienu joqogħdu l-bogħod mill-Knisja parrokjali tat-Trinità Qaddisa. Oriġinarjament il-Knisja kienet se tkun dedikata lil Madonna ta' Dmuħ, iżda b'xewqa tan-nies inbidlet f'dik ta' Marija Reġina qabel ma ġiet ikkonsagrata. Il-Knisja saret parroċċa fl-1967. Mill-bidu ta' Settembru din il-Knisja għaddiet mill-Provinċja Maltija tal-Ordni Franċiskan tal-Aħwa Minuri Kapuċċini fidejn l-Arċidjoċesi ta' Malta biex minna jitkompla jiġi offrut is-servizz pastorali lil poplu ta' din il-parroċċa. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħatti tajjeb.